Aktar sejħieta riżenja illum qabel għada ta' Joseph Muscat minn Prim Ministru. Aktar pressjoni mill-qalba tal-partit tiegħu stess, kif temp ta' ftit ħin l-eks membru parlamentari Ewropew Laburista Marlin Mizzi u bint l-eks Prim Ministru Dominiku Mintoff, Jana Mintoff, qalu bla tlaqliq li Muscat għandu jwarrab minnu fih. L-eks MEP Marlin Mizzi naqdet ma' sejħa ta' ħafna Maltin u Għawċin fejn fuq Facebook qalet li Muscat għandu jirriżenja minn Prim Ministru issa. Qalet li l-pożizzjoni tad-deputat Prim Ministru teżisti biex jaġixxi ta' Prim Ministru meta jkun hemm bżonn. Għalhekk tenniet iridu li dan il-pass isir issa. Marlin Mizzi għamlet dan l-appell għax fi kliema l-pajjiż jiġi l-ewwel fl-istess waqt li membri tal-Moviment Graffiti kienu qed jipprotestaw fil-bini ta' Kastilja għall-istess raġuni. Matul l-istess protesta kienet preżenti wkoll quddiem Kastilja Jana Mintoff l-eks kandidat Laburista u bint l-eks mexxej Soċjalista li mitluba tikkummenta dwar is-sitwazzjoni preżenti qalet li Muscat should resign now, għandu jirriżenja issa. U minnaħa tagħha l-President Emeritus Mar Luis Coleiro Preca waslet il-messaġġ tagħha fuq Facebook lil Muscat fejn qalet li kull minnu minsus minn dawn il-ġrajiet tal-waħx għandu jwarrab minnu fih biex nerġgħu nsibu s-serenità bħala poplu u fuq kollox biex jibda x-xogħol li hemm bżonn isir biex nerġgħu niksbu r-reputazzjoni tajba li kellu pajjiżna. Ir-referenza ċara tal-eks Ministru u Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista Coleiro Preca tindika lil Muscat li hu minsus f'dan kollu bis-sem dirett taċ-Chief of Staff tiegħu Keith Schembri. Jana Mintoff, Marlin Mizzi u Marie Louise Coleiro Preca huma l-aħħar minn lista twila ta' persuni li tradizzjonalment magħrufa r-rabta intima li għandhom jew kellhom mal-Partit Laburista u ma' Muscat. Madankollu fl-aħħar jiem ħarġu jikkritikaw blaħrax il-pożizzjoni li ħa Muscat u s-sitwazzjoni tal-biki li fiha ġab mhux biss lill-Partit u lill-Gvern Laburista iżda wkoll il-pajjiż kollu li f'dawn il-jiem suppost ta' festa spiċċa fl-ar kriżi politika ta' dawn l-aħħar 40 sena.